inħabbilkom ferħ kbir. Ħutin Sara, hekk qegħdin jgħidu lin-nies numru kbir ta' saċerdoti u predikaturi żgħar bħali fil-knies insara imxerdin mad-dinja kollha. Kemm nies jinsabu muġburin biex jifirħu għat-twelid ta' Ġesu, aħna wkoll. Għalkemm iħossuna binas, ħriġna minn djarna f'dan l-lejl tax-xitwa. Ma sapportejniex ma niġux biex nifirħu mal-bambin Ġesu. Naħseb intom kollha tafuha l-istorja tal-miliet, imma volja għaddew tant snin ma xbaħu qatt nisimgħu dwar it-twelid ta' Ġesu. Tiftakru meta l-anġelu der li rajja li kienu qed jieħdu ħsieb lin-naċċ matul il-lejl li fih twieled Ġesu? Tiftakrux qalilhom? L-anġelu qalilhom qed inħabbilkom ferħ kbir. U l-anġelu feraħ lil dawk kollha li sar jafu b'din l-aħbar. Għax issa twieled is-Salvatur, jew il-Messija. U llum l-anġelu tal-Mulej qed iferraħ lilna bl-istess aħbar. Ġesu u tassew il-Messija, għax hu s-Salvatur. U ħelisna billi kisser il-katina li kienet torbotna id-dnub u neħħa dak kollu li lilna ma jħallniex inkunu ferħanin. Allura tassew li llum għandna biex nifirħu, għax f'dan lejl niftakru kemm ħobna mis-sirna tas-sema, għax batilna lill-ibnu l-waħdieni, Ġesu, biex neħħilna dwejjaq. Jien min-naħa tiegħi meta niftakar li Ġesu xorta waħda irtiku ħabib tiegħi Alla volja xi kultant ma nagħmilx dak xi Ġesu, nifraħ. Tassew ix-xwitjati kienu ir-rajja ta' Betlehem u stat il-maġi li raw li Ġesu xejken tal-bija. Għall-aħbar tat-twelid tiegħu huma ħallew kollox biex imorru jarawh u jadurawh. Min jaf kemm ħadu gost bih, kemm damu jħarsu lejh u jitaxqu bih, min jaf kemm il-darba marru jaraw sakemm dam magħhom f'dak il-ar. Iżda aħna aktar ix-xwitjati minnhom tassew ma nistgħux narawh b'għajnejna, imma bil-fidi tagħna li Ġesu jinsab fit-tabernaklu nistgħu jekk iridu narawh kuljum. Ġesu iġib u jagħti l-paċi mhux biss fil-miliet, iżda dejjem u kullimkien. U iġib il-paċi fl-art l-bidmin ta' erda tajba, iġifieri jekk infittxuh b'interess u b'sinċerità. Jekk inħobbu tassew lil Ġesu, ma nistgħux nifirħu weħedna. Ġesu, għalhekk nixtieq nitolbok biex tieħu ħsieb il dawk illi llum ma setgħux jiġu għax morda li żjed it-tfal li qegħdin fl-isptar. Nisobok ukoll għal dawk it-tfal li qed ibagħtu minħabba l-gwerra f'pajjiżhom u m'għandhomx jieklu. Nitolbok għal kbar u għat-tfal li qed jaħarbu minn pajjiżhom u li jfittxu l-ferħ u li jgħixu ħajja diċenti. Ġesu, inti trid titwieled ġewwa familja, ħu ħsieb lill-familja kollha u għamel li jkun hemm ferħ, għaqda u paċi fihom. Fl-aħħar Ġesu, nitolbok il-grazzja biex nibqa' ħabib miegħek tul ħajti kollha. Berikni Ġesu bambin u flimkien mal-anġli nixtieq inkantalek glorja l-Alla flora ta' snewit u paċi fl-art lill-bnedmin ta' erda tajba. Viva Ġesu bambin!
ولا يا أهلي سني
Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajija. Dan jgħid il-mulej. Għad toħroġ fera mit-sok ta' Ġesse. Għad timbet rimja minn eruqu. Fuqu jistrieħ l-ispirtu tal-mulej. L-ispirtu tal-erf u d-den. L-ispirtu tal-aqal u l-qawwa. L-ispirtu tal-erf u l-biża tal-mulej. U l-għaxqa tiegħu fil-biża tal-mulej. Ma jġudikax skont ma jidher fil-għajnejn u ma jagħtix sentenza skont ma jisma', iżda jiġġudika l-imsejknin skont il-ġustizzja u jagħti sentenza skont is-sewwa lil fqajrin tal-art. Isawwat l-art bix-xetru ta' fommu u b'nifs xufteħ jolqot lil ħażin. Il-ħżiem ta' ġenbeħ tkun il-ġustizzja u l-fedeltà il-ħżiem ta' qaddu. Il-lupu jibda jgħix mal-ħaruf, il-leopard mal-gidi, u jiraw fl-imkien l-oġol u l-ferħ tal-iljum, tfajjel żagħżugħ isuqhom. Il-baqra u l-ors jiraw fl-imkien, u l-friħ tagħhom fl-imkien jistrieħu. L-iljum bħal gendus jiekol it-tiben, it-tarbija tal-ħalib titlieb fil-ħofra tas-serb, u t-tifel miftum idaħħal idu fil-bejta tal-lifa. Ma jagħmlux aktar denni u anqas ħsara fuq il-montanja qaddisa kollha tiegħi, għax mimlija hi l-art bil-għarfien tal-mulej, bħalma l-baħar u miksib l-mijiet. Imbagħad jiġri f'dak il-jum li l-erq ta' Ġesse jieqaf bħal sinjal lill-popli. Lilu jfittxu l-ġnus u l-amara tiegħu tkun imsebħa. Illum is-sultan ta' Smewiet oġbu jitwielet għalina minn xebba biex li l-bniedem li kien mitluf jerġa' jsejjaħlu għas-saltna tas-sema. Tifraħ tajjeb għax feġġet għall-bnedmin is-salvazzjoni ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-ola ta' Smewiet u slim fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Ifraħ it-tajjeb tal-anġli għax feġġet għall-bnedmin is-salvazzjoni ta' dejjem. It-tieni qari. Qari mid-diskorsi tal-Papa Sant'Iljun il-Kbir. Eżiż, illum twielet is-Salvatur tagħna, ejjew nifirħu. Mhux sewwa li wieħed isewwet qalbu fejn imwielda l-ħajja, dik il-ħajja li qerdet il-biża' tal-mewt u mlietna bliena tal-ħajja ta' dejjem. Ħadd mu ħajkun imċaħħad minn semu f'din ix-xrara ta' għena li għalih kulħadd xorta waħda u msejjaħ. Għax sidna li qerret id-dnub u l-mewt bħalma l-ħadd minna ma sab nieqes miħtija, hekk ġie biex jeħles lil kulħadd. Jitenna l-qaddis għax wasal għall-premju. Jifraħ il-midneb għax hu mistieden għall-maħfra. Jieħu r-ruħ il-pagan għax issejjaħ għall-ħajja. Għax li ben ta' Alla fil-milja ta' żminijiet kif fassal Alla fil-pjan qoli tiegħu li ħadd ma jista' jiflih, sar bniedem biex jerġa' jħabbeb il-bnedmin mal-ħalliq tagħhom. U hekk ix-xitan li bih daħlet il-mewt fid-dinja jintrabaħ bis-saħħa ta' dik l-istess natura li biha hu kien ħareġ rebbieħ. Kien għalhekk li meta twilet il-mulej l-anġli għannew glorja l-Alla fl-ola ta' Smewiet u ħabbru slim fl-art li bnedmin ta' rieda tajba. Għax huma raw li l-Ġerusalemm tas-sema tibda timbena mill-ġnus kollha tal-art. U jekk jifirħu daqshekk l-anġli fil-kobor kollu tagħhom, kemm għandhom għax jitennew il-bnedmin fiċ-ċokon tagħhom quddiem emil bħal dan tat-tiba ta' Alla, emil li ħadd ma jista' jfissru bil-kliem. Niżuħħar l-Alla mela eżiż tiegħi permezz ta' Ibnu fl-Ispirtu Santu, għax fil-qalb l-aktar ħanina tiegħu li biha ħabna huwa ħenna lina. U meta konna mejta minħabba dnubietna, tagħna ħajja ġdida flimkien ma' Kristu biex bih inkunu ħolqien ġdid,
xogħol imsawwar mill-ġdid. Ninżaw il-bniedem il-qadim bl-emejjel tiegħu u la darba issa ksibna sem fit-tnissil ta' Kristu ejjew niċdu l-emejjel tal-ġisem. Araf, o nisrani, il-kobor tiegħek. Int li seħibt ma' Alla fin-natura tiegħu la terġax taqa' fil-post baxx ta' dari bħajja mix-xierqa. Ftakar tal-li ma' ras u ġisem int membru. Żomm f'moħħok li inti tajt minn taħt is-seta ta' dlamijiet u għaddejt fid-dawl u s-saltna ta' Alla. Bis-sagrament tal-mamudija sirt tempju tal-Ispirtu Santu. Qis l-Ispirtu hekk qaddis li jammar fik ma tkeċċiħx minnek b'emejjel ħżiena u tintelaq mill-ġdid taħt il-jasar tax-xitan għax iħlas tal-fidwa tiegħek u d-dem ta' Kristu. Illum niżel fostna mis-sema is-slim tas-sew. Illum feċċ id-dawl tal-fidwa l-ġdida. Il-jum imħejja lina sa mill-qedem. Il-jum tal-jena ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu u Alla jindaw għal dan il-lejl qaddis bid-dija tad-dawl veru. Għamel li kif id-dinja rafna il-misteru tad-dawl ta' ibnek, hekk ukoll fis-sema nitaxqu bil-ferħ tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Il-poplu li kien miexi fid-dlam ra dawl kbir. In-nies li joqogħdu fart id-dlam dawl idda fuqhom. Int kattart il-ġens, kabbart lena, huma ferħu quddiemek bħalma jifirħu fi żmien il-ħsad, bħalma jifirħu fil-qsim il-priża. Għax il-madmat li kien taqlu u l-ħatar ta' fuq spallejh u l-bastun tal-argużin int kissirtom bħal fjum minn Midjan. Għax kull qorq li jħabbat fit-taqtija, kull mantel marraq fid-dem jispiċċa għal-ħruq biex jieklu n-nar. Għax tweldinna tifel, ingħatalna iben, is-seta tkun fuq spallejh u jsemmuh Konsillier tal-Aġeb, Alla Setan. Missier għal dejjem, prinċep ta' slim. Kbira tkun setetu, u slim bla qis fuq it-tron ta' David u s-saltna tiegħu. U jwettaqna u jsaħħaħna bil-ħaq u s-sewwa minn issa u għal dejjem. Il-ħeġġa tal-mulej tal-eżerċiti tagħmel dan. Il-kelma tal-mulej. Kantaw flimkien. Illum twildinna Salvatur li hu Kristu il-mulej. Ħabbru min jum għal jum is-salvazzjoni xandru fost il-ġnus il-glorja tiegħu, fost il-popli li ġubiet tiegħu. Inkantaw flimkien. Illum twildinna Salvatur li Kristu il-mulej. Ħajfirħu smewwitu titenna l-art, ħajħabbat il-baħar u kull ma fih, ħajfraħ ir-raba u kull ma fih.
السجار كلها البوسك انكانتاو فليمكين illum twiltilna salvatur liu Christu in mulei uttim in mulei asce yamil الدنيا بالجوستيزيا ومير بوبلي بسواتي انكانتاو فليمكين illum twiltina salvatur liu Christu Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lil Titu. Aziz, deret il-grazzja ta' Alla għas-salvazzjoni lil bnedmin kollha. Trawwimna nwarbu l-ħażen u l-ġibdiet tad-dinja biex ngħixu bir-rażna u l-ġustizzja u t-tieba f'dan iż-żmien u nistennew it-tama ħinja u d-der tal-glorja tal-kbir Alla u Salvatur tagħna Ġesu Kristu. U li talilu nnifsu għalina biex jifdina minn kull ħażen u jnaddafna u jagħmel minna poplu magħżul għalih, poplu mħeġġeġ għall-imil it-tajjeb. Il-kelma tal-mulej. Inqumu bil-wif Alla Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dik il-ħabta Ċesari Awgustu ħareġ digrit biex isir ċensiment fid-dinja kollha.
Dan kien l-ewwel ċensiment li sar meta Kirinu kien gvernatur tas-Sirja. U kulħadd mar biex jinkitab kull wieħed fil-belt tiegħu. Giuseppe wkoll mar mill-Galilea mill-belt ta' Nazaret u tela l-Ludija fil-belt ta' David jisimha Betlem għax hu kien mid-dar u l-familja ta' David biex jinkiteb flimkien ma' Marija l-arusa tiegħu li kienet ilha. Ġara li meta kienu hemm Marija l-ila żmien biex teħles u wildet l-ewwel iben tagħha fisqitu medditu f'maxtura għax ma kienx hemm post għalihom fil-lukanda. F'dawk li nħawi kien hemm xi rajja fir-raba qassam mal-merħla tagħhom bil-lejl. U derilhom anġlu tal-mulej, il-glorja tal-mulej iddit madwarhom u qabadhom biża' kbir. Iżda l-anġlu qalilhom tibżawx għax araw qiegħed inħabbrilkom ferħ kbir, ferħ li se jkun għall-poplu kollu. Illum fil-belt ta' David twildilkom Salvatur li hu l-Messija il-mulej. U bħala sinjali kolkom dan, issibu tarbija mfisqija u mimduda f'maxtura. F'daqqa waħda jinaqdu mal-anġlu għad kbir taqtajja tas-sema, ifaħru lill-Alla u jgħidu glorja lill-Alla fl-ola tas-smewiet u slim fl-art lill-bnedmin li joġbu lilu. Il-kelma tal-mulej it-tifili la Kristu. Ippermettuli nikkwota l-ewwel antifona lill-Knisja għanniet il-bieraħ fil-għaxija ekku bdejna niċċelebraw it-twelid ta' Ġesu. Qed nitlob il-permess li l-ewwel ngħidha bil-Latin u mbagħad nispjegaw. Rex pacificus magnificatus est, cuius vultum desiderat universa terra. Il-re taslim, Rex pacificus magnificatus est, huwa glorifikat. Dan ir-re li l-univers li d-dinja kollha tixtieq li tara lil wiċċu. Di l-antifona jiena u nitloba fakritni fit-tnejida tas-salm. Jiena il-wiċċek infittex mulej.
Dan is-salm jesprimi istint li hemm f'kull bniedem. Għaliex qed nuża l-kelma istint? Għaliex donnu l-bniedem jixxennaq biex jiltaqa' mal-wiċċ ta' Ġesu anke mingħajr ma jaf. Hemm din ix-xewqa li l-bniedem tresqu lejn dak kollu li jfisser għalina dan ir-re tas-sliem, dan ir-rex pacificus. It-titlu ta' din l-antifona smajnieh diġà fil-profezija ta' Eżajija mill-kapitlu 9 meta lil din it-tarbija li twelditilna jagħtiha diversi ismijiet. Tweldilna tifel, ingħatalna iben, is-seta tkun fuq spallejh u jsemmuh Kunsillier tal-Aġeb, Alla Setan, Missier għal dejjem, Prinċep tas-Sliem, Rex Pacificus, Prinċep tas-Sliem. Illum huwa glorifikat, magnificatus est. Għaliex għalkemm twieled fil-faqar għandu l-qawwa li bl-aħbar ta' twelid tiegħu jimla u jdawwar bil-glorja lil kull bniedem. Saħansitra lir-rajja fir-raba liċken fost iċkej knin. Derilhom anġlu tal-mulej. Il-glorja tal-mulej iddiet madwarhom. Dawn ir-rajja mhux biss emarġinati imma imwarbin għax ta' fama ftit tajba. Fil-lejl tal-miliet mhux biss tingħatalhom l-ikbar aħbar imma din l-aħbar iddawwarhom bil-glorja tal-mulej. U llum nixtieq li nitolbu għal kull bniedem li jxennaq għal-verità, għal kull bniedem li jxennaq għat-tjubija, għal kull bniedem li jxennaq għall-għaqda u għall-paċi, għal kull bniedem li huwa attratt miżbuħija. Forsi mingħajr ma jaf qiegħed ifittex li jiltaqa' ma' dak il-wiċċ li twildinna llum. Għax aħna ilna 9 xhur niċċelebraw l-iben Alla li sar bniedem. Imma llum nifirħu li fit-twelid tiegħu nistgħu inħarsu lejh u nilmħu l-wiċċu. Jiena lilek il-wiċċek infittex mulej. Kull wiċċ tal-mulej li niltaqgħu miegħu illum huwa wiċċ ta' tarbija ċkejkna. Min jista' iħares lejn tarbija u ma jinħalx fil-qalb tiegħu. Liema tarbija ma ġġalekx tħobba, ma tnissilx fik l-istint ta' protezzjoni. Dan huwa Alla tagħna.
Bħalma edna fl-antifona fit-talb ta' filgħaxija jumejn ilu fit-23 ta' Diċembru u Emanuel, Sultan u leġislatur tagħna, ix-xewqa tal-ġnus u s-salvatur tagħhom. Ejja u salvana, mulej Alla tagħna. Iva, il-mulej huwa ix-xewqa tal-ġnus. Fit-traskrizzjoni tal-profeta Ħaggaj ġlormu fil-Vulgata ittraduċa l-Ebrajk b'dan il-mod: Veniet desideratus cunctis gentibus. Ġej dak li huwa mixtieq mill-ġnus kollha. Il-mulej huwa x-xewqa tal-ġnus, anka ta' dawk li ma jarfuhx. Huwa x-xewqa tagħna li nafuh. It-tieni u l-aħħar ħsieb tiegħi llum huwa li din ix-xewqa li naraw il-wiċċ ta' Ġesu, din ix-xewqa li aħna nilqgħu bil-ferħ it-twelid ta' tarbija, għandha tkompli toħloq fina kultura li dejjem tixtieq li t-tarbija titwieled. Ejjew nieqfu ftit u naħsbu li ma kurrenti qegħdin iduru u jserpu fostna fil-qalb ta' xi wħud minna, li t-tarbija fil-ġuf m'għandhom l-ebda xewqa li jarawha ħajja. Imma llum aħna niċċelebraw it-twelid ta' din it-tarbija u niċċelebraw il-ħerqa, ix-xenqa, l-istint niltaqgħu ma' wiċċa. ejjew nitolbu biex fil-kultura tagħna jibqa' qawwi ir-rispett tat-tarbija fil-ġuf u tibqa' qawwija x-xewqa li kull tarbija niltaqgħu mal-wiċċ tagħha. Intom tifhmuni x'qiegħed ngħid. Tifhmuni meta ngħidilkom li hawn ideat li bdew iserpu madwarna u tifhmuni wkoll meta ngħidilkom li għandna bżonn nitolbu ħafna biex iż-żgħażagħ tagħna ma jiġux sedotti minn kultura tal-iskart. O re tas-sliem, o prinċep tal-paċi, int li llum ġejti glorifikat mill-Missier għaliex ħadd fuqek in-natura tagħna l-bnedmin. Għamel li aħna nixxenqu niltaqgħu mal-wiċċ tiegħek. Nixxenqu wkoll li f'kull wiċċ ta' kull bniedem naraw lilek. Credo in unum Deum.
Jesum Christum, Filium Dei unigenitum, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero. Vi propter nos homines, et propter nostram salutem, descendit de celuis. Sub Pontio Pilato, passus et sepultus est. Et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris. Et in Spiritum Sanctum Dominum, et vivificantem, qui ex Patre Filioque procedit. Et unam sanctam catholicam et apostolicam ecclesiam et expecto resurrectione mortuorum. Jeżis alla riti dawwal dan il-lejl bid-dija ta' Ġesu Kristu li twilet minn Marja Verġni. Jitolbu biex it-twelid tal-feddej tagħna jġib is-sliem u l-imħabba
fid-dinja kollha. Għal-Knisja biex issir dejjem iżjed tixbaħ lil Kristu li Ommu Marija welditu fil-faqar u fl-umiltà. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-bnedmin foqra, imwarbin u vittmi tal-vjolenza u tal-gwerra biex il-mulej jiġibilhom id-don tal-paċi dejjema. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għat-tfal tad-dinja kollha u l-aktar għal dawk li huma bla ġenituri, bla dar u bla ikel, jew li huma maħqurin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal paċi fid-dinja u f'pajjiżna biex Kristu jallimna nħobbu u nirrispettaw lil xulxin bħal aħwa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina li nġbarna f'din l-Ewkaristija fil-miliet tal-mulej biex nilqaw lil Kristu f'ħajjitna kif laqgħu Marija, Giuseppi u r-Rajja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier qaddis dawallinna għaddejja tiegħek bid-dawl tal-verb tiegħek magħmul bniedem. U għatina li narfu nosu d-dinjità ta' Wlied Alla li ġabilna fit-twelid tiegħu ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem.
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħadd tkun toġbok mulej l-offerta li qegħdin nagħmlulek fil-festa tal-lum biex b'din il-qima qaddisa tagħna u bil-grazzja tiegħek naslu għall-glorja ta' Kristu li fih tinsab miegħek in-natura tagħna l-bnedmin bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom nerfgħu qlubna l-fuq niżuħal il-mulej Alla tagħna sewwa u xira tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien inroddu lek ħajr. Għax bil-misteru tal-verb magħmul bniedem rajna dawl ġdid mid-dija tiegħek. Hekk li aħna u narfu lil Alla f'sura li naraw biħdin ġibdu biex inħobbu dak li issa ma narawx. Għalek mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtaja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla eda.
Missier ħanin, mitċokontana nitolbuk bibnek Ġesu Kristu sidna. Ilqa u birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna s-sagrifiċju. Aħna nofruhom lok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika. Għatija slim, ħarisa għada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, u mal-isfijiet kollha li ħadnu u jistqarru il-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddeja tiegħek. U f'dawk kollha li hawn madwarna. Inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek u huma wkoll joffru dan is-sakrifiċċju ta' tifħir għal-ġid tagħhom u taqrabathom biex jiksbu il-fidwa ta' ruħhom u jaqilgħu s-saħħa u salvazzjoni li jittamaw. U huma jresqu talbu xoqqa tagħhom quddiemek, Alla ta' dejjem, ħaj u veru. Mal-Knisja kollha b'xirka waħda ta' mħabba waqt li niċċelebraw il-lejl qaddis illi fih il-Verġni Mqazza Marija bla ma tifsed xbubita tat lid-dinja l-feddej, inġeddu bil-qima it-tifkira tal-istess glorjuża dejjem Verġni Marija, l-istess Alla u Sidna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Giuseppe, tal-Apostli u l-Martri tiegħek Pietru, Pawlu, Andrija u tal-qaddisin tiegħek kollha. Għal-mertibit talb tagħhom għenna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Seddaq ħajjitna fis-sliem eħlita. Għamel li tkun kollha kemm tiegħek. Wettaqa, qaddisa, ilqaħħa biex isir għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata ħal ħobs fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu. Refajnieh lejn is-sema. Lejk Alla missieru li tista' kollox. Radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħak dan il-kalċi Aziz, fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu. Reġarat il-ħajr, birek, tal id-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha, għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalek mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna namlu dan tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluq l-orus tiegħu fis-sema, nofru lis-seb tiegħek bla tarf
mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja, qaddisa, bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjieba u sliem. Il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġustijek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abram u s-sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis vittma bla teba. Fiċċo kontana nitolbuk Alla li tista' kollox, għamil l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem u d-dem imqaddes ta' ibnek nimtlew kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li tilqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-slim. Ħena lihom mulej u għati lilhom u l-dawk kollha li jistrieħu fi Kristu ilena id-dawl u s-slim. Lilna wkoll midinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħniena tiegħek. Għatina sem fix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek, Ġwanni, Stifnu, Mattija, Barnaba u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna iżda l-ħniena u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulej dejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, dbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
danu l-ħaruf Alla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Il-ġisem.
nitolbu. Għatina nitolbuk mulej Alla tagħna li aħna l-inġbarna ferħana biex niċċelebraw it-twelid tal-feddej tagħna. Ikun jistoqilna nissieħbu miegħu permezz ta' ħajja tajba bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Alla tieba bla tarf li bl-inkarnazzjoni ta' ibnu keċċa dlamijiet ta' dinja u bitwelid glorjus tiegħu dawwal dan il-lejl qaddis. Ikeċċi minkom id-dlamijiet tal-ħażen u jimla qlubkom bid-dawl tal-qdusija. U li permezz ta' anġlu mela bil-ferħ lir-rajja bl-aħbar ta' twelid tas-Salvatur tagħna. Ifawwar lilkom ukoll bilena u jibatkom ix-xandru l-Evanġelju tiegħu. U li bl-inkarnazzjoni ta' ibnu għaqqat il-ħwejjeġ tal-art ma' dawk tas-sema jimlikom bis-sliem u jsaħħaħ irida tajba tagħkom u jseħibkom fil-ġid tal-Knisja tas-sema. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Est. Fil-Knisja hija naraw fil-presepju li hemm fil-Knisja hemm San Gaetano li huwa magħruf bħala Mar Santa Maria Maggiore fejn il-maxtura ta' Bambin Ġesu, il-Madonna tagħtu il-Ġesu. Huwa l-esperjenza li kellu għaddija wkoll f'Napli billi għamel fid-djar. U aħna kull darba tiġu hawnhekk fil-Knisja ukoll intom tikkontribwixxu għal karità u oħrajn, għal ħidmiet oħrajn pastorali, u allura aħna din l-okkażjoni tal-miet ukoll nixtiequ nagħmlukom l-apprezzament tagħna billi anke nagħtukom ma stax nagħtu wieħed kull wieħed, waħda imma nagħtu waħda il kulħadd. U għalhekk dak il-biljett li intom tħalltu meta ġitu biha isservi għalhekk. Labbat, tella wieħed minnhom. Huwa isfar n-numru huwa 82. Mhux il-bambin isfar, il-biljett sewwa. Yellow 82. 82, di qatt m'għamil tamma kollok tagħmel ħafna affarijiet. There's always a first time. Fejqiet il-yellow iċċekkjawlu Monsinjur. ċabxfulu ċabxfilu.
Nixtieqilkom mill-qalb lilkom u lill-familji kollha tagħkom. Miliet tassew ħini. Issa morru gawdu imma tiskrux iż-żejjed, all right? A very happy Christmas. God bless you.